Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi l-aħwa tal-li ġejtu. Grazzi lejlek. Ma, kif ħanibdew? Il-band. Il-band. Ndoqqu l-istess band li jisimha Die Legion. Ila mit-2004 għaddejja. Bdejna konna jien u jħed tajrin. U ieħor xogħol, insomma, konna naqqadna u kellha tkun black metal imma tema ta' gwerra. Ma però mbagħad isna ħadna direzzjoni differenti. Ħriġna 3 albums. U taħdmu fuq ir-raba' wieħed. U minn l-ewwel wieħed issa tipo bħala stil inbidel ħafna. Nistgħu ngħidu issa. Imma dejjem bqajna fuq it-tema ta' Black in Death. Qegħdin ġiex kantanti wkoll. Wieħed jigrawlja u wieħed jiskrimja. Bħala esperjenzi barra minn Malta kellna 3. U raba waħda tfotti tħabba l-Covid. Ma mizziet naħseb tippjanajtu aktar għoddi. Issa b'dar album ħanaraw naqra mhix ħażin nippruvaw intiru l-barra. Għad kellna band issa wkoll Iżraeli. Mela. Anzi jagħmlu xogħol wieħed. Hija l-National wieħed. Salmulhom mill-hawn, demmi x'għandkom. Salmulhom iwa. Forsi nexxinna nġibuhom ukoll. Mala. Dawk mhux bħalna, dawk kollha bsiepes jidħlu. Mela, x'iktar dwar il-band? Mela, il-fejsejra bħala mela, il-materjal ġdid li ktibna li daqqejna ġiex diski minnu fil-Malta Death Fest, badna approach iktar lej tista' tgħid dark bħala melodija u melankonika fl-istess ħin. Spirituali. Iktar spirituali. Lyrics niktibhom jiena. Allura meta nkitbu kont għaddejna minn żmien ħażin allura gdejjem tgħin. Eżatt. Kelli ċertu muża u qiegħda ħafna fuq it-tema tal-mewt, mhux għax irrid immut, imma bħala xi ħaġa spiritwali u kważi misterjużu. Dawwart hemm diska minnhom li speċi dawwart il-mewt f'entità li teħilsek minn did-dinja u sib il-mistrieħ. Issa again mhux qed ninċita suwiċidi hekk għax xejn. Ma dak iż-żmien hekk tipo kont niżvoga u ġie nivvinta stejjer biex inkun nista' ndaħħalhom fl-lyrics speċi. U hemm waħda fuq il-Watchers ukoll. It's poetry at the end. Eżatt. U hemm waħda fuq il-Watchers ukoll għax kont qed naqra hekk u dak iż-żmien kont għaddej mela Watchers u affarijiet. Dak iż-żmien kont qed ngħidlek train kont għaddej. Imma mbagħad isek kont qed naqraw hekk u rajt tal-Watchers qed jara nista' ndaħħal lirika fuq hekk. U kif qedlek dal-materjal ħajkun iktar fih xi tablik milli death metal u għafasna ħafna fuq atmosfera. Jisu qed jerġa' hekk jieħu l-ħajja hawnhekk. Dal-aħħar snin il-black veġa. Fej għamel ħabta jisek terms ta' mużika estrema kienet qed tmur iżjed lej death metal lej. Demet nitkellmu lokalment. Anka barra ta' fil-verità mhux ġast Malta. Kienna akwiti jisu hekk issa ġejna. Jisu dal-aħħar però qed ikun hawn naqra spinta fil-verità. Anka jiġifieri barra minn Malta hekk jisek qed ikun hemm ċertu kważi tista' tgħidlu moviment ġdid. Black Stoner palissa, li jem vera mxie tajjeb. Inti Manuel, jgħat f'ħafna bands. Jgħat ferba, naħseb f'xaħġek, jgħat fi Die Legion, doq kitarra, Amplifier,
kitarra wkoll. Għandna band flimkien Anima Mortma, Clayton idoq kitarra fija. F'kull band kitarra għandu jien biex niftehmu. Umbat għandna band palissa wieqfa l-Victims of Creation, ma nafx forsi għax smajt bihom jew le. Plassek kont involut riċentament ġo proġetta u ma' grupp jismu Tristar Kane. Facebook. Bażgħu ktibt album magħhom, verġi għal-qalbi. Kont ħafna biex niktab album hekk. Sana uġi miss. Nipruvaw. U inti klej. Fimni, teġa semmija Manuel, ovvijament Thai Legion, ilni wasalt biex nalaq is-16 u 17 sena magħhom. U apparti minn hekk għandna l-Anima Mortma fej Flock Drums indoq kitarra magħhom. U wasalna biex nalanċjaw album ukoll. Nar il-ġimgħa. Ħajkun ħareġ. ħajkun ħareġ, ħajkun ħareġ. Sadak iż-żmien, sorry. Good luck, guys. Cheers, man. U intom it-tnejn kontu ximkienu il-Ġermanja. Dik kienet l-ewwel safra tagħna. Bela Berlin. Naħseb ximkien bej Berlin u Dresden. Konna ġo Foresta. Konna ġo Foresta ma. Ġo Foresta, bonfire tal-Ostja. Nieklu insomma u nixorbu kemm Alla ħalaq. Jena qabadni il-bewl u mort imbul, u mbagħad niġi lura u nara l dawn belħin. Jsib, dak iż-żmien Manuel kien għadu mhux magħna. Konna l-bqija tal-band dak iż-żmien u band oħra Pergi Triħbib tagħna li kienu għenuna nitelgħu l-ewwel darba u sakemm dak kif jiġi sibna kulħadd hekk weċċu l fuq. Tipo da xil-lostja raw l-Ispirtu Santo jew. U ifimni naqasi mill-affari għax fil-li daqqa waħda qed naraw formazzjoni orange miexja, fil-li sa tiftaħ, fil-li sa tagħlaq, fil-li terġa' tiftaħ. Formazzjoni kif ballun? Formazzjoni ta' ċriki orange. Fil-fatt, inti kont tallajt xi ħaġa simili tagħha. Malta. Vera? Mhux dilek li qalu li drones kienu. Imma drones. Tagħna 2010 date kienet. Mhux il-bieraħ. Issa mbagħad norikom video jarem video għajnsilem. Li naf li żgur alright UFOs. Alright. Għax di tagħna 2000 date u ma kienx hemm l-invoka ta' drones dak iż-żmien. Eżatt. Jekk kien għadhom forsi dak il-kien għadhom primittivi ħafna. U insomma, f'daqqa waħda mixjin hekk jisom jiftħu jalqu at one point mbagħad waqfu fin-nofs. U f'kemm li ngħidlek imbagħad talqu fast ħafna eħe. Jiġifieri kieku blinkjajt lifthom jew talqu hekk. Le, dak il-ħin jekk tarhom jekk blinkjajt waqt li talqu ma kontx tarhom iktar. Interessanti asti. Le, u tispeċi kulħadd baqa' hekk. Mbagħad jissu kif reġeġi kulħadd ftiegħu. Kulħadd qed ma' xulxin għal fejn ma qbadniex mobile u ħadna biċċa video. Hekk jiġri men kull darba hekk jiġri. Ajna, tant kulħadd imbellaħ. L-ewwel darba. L-ewwel darba, ovvjament di l-issa. Tieni darba tiġi ġew moħħok ta' jew nkellek ittik biżżejjed ċans. Jiena għamilt 10 minuti nħares li hekk. Mbagħad qed il-mobile men. Aħla bdaqt tifittix il-mobile. Le, diftit sekondi mhux iktar minn minuta damet ma dak il-ħin. U ma kontx waħdi jien konna tnej oħra wkoll ġifieri. U l-ġar. Fa speċi. Jena naħseb dakinhar. Konna xi 10 naħseb. Jew iktar. Ħastja. Għax kien hemm. Seba' sitta aħna 4 daw 12. U kemm kienu viċin hekk? Kienu viċin ħafna jew? Le kienu naħseb kienu xi 3-4 metru bot. Viċin kienu. Skont kif tħares li ħanejtek. Imma mhux li għaddew minn fuqna jew hekk. Imma stajna narawhom sew. Ġiru tikkalkula daqshekk li kien fihom jew impossibbli. Għax għadda żmien. Fimni għadda żmien issa biex. Nek raġun bro. Paspeċi mbagħad ma' żmien. Le, però niftakar li kif tellaj dak il-video u rajtu qed daw l-istess. Daw il-video jiena. Tinċans issa l-istu narik video tal-ostja. Kelkom xi esperjenzi? Mela, personali na kelli nara. Fem xejn bombastiċi imma kelli. Mela, jekk immur lura l-ewwel waħda ommi u missieru kienu marru funeral u
U kont qiegħed waħdi d-dar insomma. U bdejt nisma' li ħen ommi għajjat li. Darba, 2, 3, 4. U jink għax ħadd ma kien hemm id-dar. Infattet meta tkun żejr jibdew jafduk waħdek. Isma' jekk jiċċempel it-telefon taqbdux. Jekk idoq il-bib tiftaħx. U dejjem l-istess ta' ġifieri. U bdejt ngħid u qed ma' speċi u bdejt anke set jitla' l-istuf. U mbagħad bxejn niftakar bil-qalġ ta' taħt għax kien is-sajf. U rrid noħroġ barru ma rridx nibqa' ġewwa għax ksaħt gas dawn għal fuq, il-bist shorts u tiġi jiġu missier issibni barra. Għalti x'inta għammelaw? Għalti la smajt li xatt jajat li u s-soltu li smajt ħażin. Ma fimni 4 darbiet. Wara xurxin, ma tantx. Imma l-istess ton tommok? Ejja, l-istess, l-istess. Mela dik, u mbagħad li kelli wara għamil tostja jisu 3 tim. Nisma' x'aħna għandna fuq u isfel. U l-kamra tiegħi qiegħda fuq kif titla' tara ċek u mbagħad hemm il-kamra tiegħi. U kont nisma' jisu xatt iċċekċik tal-platti. Isfel. U it-tieni ġurnata l-istess, u t-tieni ġurnata bdiet nisma' mbagħad xi ħadd mal-puġġaman niżerżaq idu. U kulħadd kien ried għax hemm jekk tixel id-dawl mill-kamra tiegħi kollox jidher. U bqajt inħares bejt naraħ ġej viċin, il-ħoss bejt nisimgħu ġej viċin. U bqajt inħares li l-bib għax il-bib tal-kamra ma kienx magħluq kien miftuħ. U nara issa kien hemm midlam u dil-figura iktar sewda midlam. Figura sewdek xejn ta' ġifieri u mbagħad qisha ħarset lejja u kif inħsat telqet. U ħadd li ma ngħidlekx. Sentit li jisom platti ċek xkuxek? Jisu platti friket u skiken, jisu bit nisma' katleri u xebu jisu xatt qiegħed isfelek. Ġieli sibt x'affarijiet fuq xulxin bilanċjati u hekk? Le ta' huma di għax forsi hawn min kienet joħlom. Kelli t-tieni esperjenza biha di ta' dil-figura sewda. Ġifieri huma kien iċħol ma' żgura x'taf kif ksaħt. Ġifieri kellek żewġ esperjenzi ta' dil-figura? Ejja. U ġo d-dar l-istess. Ġifieri l-esperjenza meta rajta tiela it-tar. Dejt nisimgħu tiela. U t-tieni esperjenza? Mela, t-tieni esperjenza kont kbert naqra oħra. Kelli s-sodda msomma u l-isterju ħdejja. U ta' fisek kun ankonxis isek bej ħatorqot u titlaq isek ħatorqot. U nara del-figura sewda. L-istess bot minn hawn ta' ġifieri mhux qed tilab ma' l-isterju kemm mitfi. Qed tilab ma' l-isterju tħares lejja għalkemm wiċċna kien hekk ma stax nara l-wiċċ, just dalma. Kif niġi f'sensi janseb l-isterju mexewl. Ejja. Allora bekk żgur mhix ħolma. Mela u dwaġi li rajt? Jitfgħu jixelu le, dita. Le. Bħal pereżempju tara xi dawlek minn warajk. Le. Li. Jew jien naf affarijiet bilanċjati saqsejtielek id-dawl. Bħal ilma fuqok. Laqqas ta' li ġira ħassejt. U reċenti eżempju nkun għaddej minn triq u nħoss bħalisa mhux kumdita kbir hekk monqok hekk ixxatet jagħmellek mill-islekon hekk u dak il-warm feeling. Dik jiena kull filgħodu mmur nitrenja ta' sliema. U ġrat li darbtejn ngħaddi minn dil-biċċa u nħossi x'xatet jagħmilli hekk u vera warm feeling hekk ma nafx x'inhu. Ma nafx hekk għax kont riqet u x'insu x'għad jabadlek saqajk jew hekk. Laqqas ta' Holmstramp kelli kemm trid. Holmstramp u eżempju darba ħlomt li kont miexi kuntent 8 feet ma' tifel infarfar u mbagħad żmien wara kelli t-tifel. Astja? Ejja. U jekk nixtier żball niftakar li ommi ħolmot xi ħaġa simili wkoll. Interessanti, l-ħolm vera ma diffiċli biex tinterpreta. Ejja, ma nafx hija semma u li kelli iktar. Darba minnhom kont ma' sieħbi ġo ċimiterju tar-Rabat għalli għamurru ċimiterju tar-Rabat. Matul il-ġurnata kien ta' ġifieri. U morna msomma u għatturini għalli raw hekk hawn nanti u aħna ħerġin il-barra f'daqqa waħda kif ħanoħroġ. Isu xi ħadd ma smajt x'għad jgħid, imma bħalma ta' x'għad jgħidlek u ddawwar rasek hekk. U għamilt hekk qed ġejta għax jisna ħassejt x'għad qed jgħid li bħal tħoss mhux. U mmuru nara bniedem li kont nafu u ilu ma naraħ snin. U kien hemm il-lapeda tiegħu hemmhekk. Issa dak kien il-bot ma stajtx niċċomba għax kont nixi dritt il-barra u bħal jisu xatt qabad li rasi dawwar li hekk. U indunajt minnox kien ġejt viċin ġifier qassejt rajtu mill-bot.
Il-sieħbet lu din ċans, kif ġejt għetlu l-ostra, għetlu dan għafu, u għalli u għal dak iġi minn dik it-tali laqam, insomma, għetlu dakka kont intaqajt miegħu fuq xogħol. Għetlu teġ kemm wara speċi da, mela, affarijiet hekk li kelli. Ma konx naf limit. Ma konx naf limit, konti għax mbagħad kont biddilt ix-xogħol u konti li ma raħ snin. Issa għallek hu. Dak it-tip hekk bis-serjetà taġu tħares tek u kif mort ħatqata. Tlu ma l-adamiet jien. Stramp il-fenomenu. Ejja, ma. X'kelkom iktar esperjenzi? Jiena ħara għidlu fijak ħalħaq naħseb. Kelli oħra meta kont żgħir. Żmien sal-luqa. Meta kont żgħir kien ikolli bżonn immur frekwenti u anke konġili nibqa' ġranet. U darba fost l-oħrajn niftakarni triqet u kif nistembaħ ma nara xej, però inħoss preżenza jisa ġejja. Li mbagħad isni sadattant rajtet forsi dak il-ħin qed nimmaġina jew forsi il-mediċini kienet jagħmlu tagħhom ma nafx. Imma mbagħad at one point qisu taf kif tara s-sodda tinżel meta tpoġġi u tħoss is-saqqu jisu jinżel. U kif nara dik, hekk jisu biċċa u letteralment tara l-forma tal-idej. U s-sorm fuq is-sodda meketle. Ħrajt taħtek bro. Fuq ċajta. Batna jgħat min jafxie plejtu lajt-talom l-isptarra kiz minn għajat fl-ofs tal-lejl. Dġaj ħara taħtu normali, għasab għara dak il-ħin. Għaja fejk. Ma dak il-garax mux għaw. Tal-liba kie. Issa deka pattija. Fl-istess currency. Fakkarni bot li Facebook ħana batlek klip. Ħana batlek klip, l-istess kifet tisamminti. Alright. Ġifiri, ma naħsibx li rajta, zgur l-osti ma rajtix. Nifimni, nejt il-verita minn ixu wieħed li noqgħod nfittex wisfuhom. Kultant tinizmin. Daħbel laħlek moħħok għax eżatt kifet tisamminti. Mela, jewħad fakkar li ċar kristal terġa'? L-istess kifet tissemminti, ġifiri, fuq mbagħad data rġa' jgħid li dil-ostja figura inteddet miegħu u għanitu. Le, ma kienx ġest poġġiet, isa poġġiet u tħares lejja, imma nħossa. Ma bdejtx nara, ma tgħidx tara xi figura sewda jew ġest isek meta tħoss hemm xi ħadd ħdejk. U daqshekk, imma la bdejt nara la dara xejn f'dal każ. Ho għad kellek esperienzi għara, tipo jinnaf bħal dijek? Le, bħal di, bis kelli. Interessanti. Kellek xi waħda l-għenin? Esperienzi? Għandu, najdlu taħalaxa. Taħalaxa, u. Da, kanna rehearsal bim ħalaxa, nanima. U ħafna drabi, kważi kull darb, li kon nidħol kont nħoss li jem xaħat ġifieri u għal-bidu ma għatma rajt xej, ġas kont nħoss il-prezenza u bla bla bla. U niftakar l-ewwel darba li rajt xi ħaġa, rajt kif dejna l-ewwel figura griża ma nara xej ċar, ġifieri, l-wiċċ sfukat, whatever. Darba niftakar inżilna hemmhekk konna naqgħu taħbib intfajna hemmhekk. U kien hemm ħabiba tiegħi ġiet magħna u sensittiva biex niftehmu. U aħna mhux dak bissaw. Għad li ġuvni wkoll, apparti għax jien dejjem kont ngħidilha li hemm xieħ bħala dana. Kienet għajni ġuvni wkoll, apparti dak ix-xieħ li tara tħoss inti biex niftehmu. U sal-aħħar, skużi? U kif bħal speċi da ma jagħmilx kuntatt miegħek xejn? Movimenti xejn? Le, kif bdejna ngħidu l-ewwel hemm I'm always being watched, minn kont nkun hemmhekk, ġifieri tħossok x'komdu. Infatti, ħafna kon inżel waħdi hemm. Mhux welcome, mela. Għax hija l-preżenza tiegħu kienet naqa'. U fil-fatt aħna għall-bidu konna bil-Malti neħdu naqra bin-nejk, tipo. Le, għall-bidu le, ma mbagħad so ħajt darba, 2, 3, 4, 10, mbagħad jisek tibda tgħid jisu vera, mela jrid ikun hawn xi ħaġa u speċi kemm iwer titħak kieku toqgħod tibqa' tippressa fuq għadi fuq ċajta.
Mux hekk. Għalajt, ma senjali xaħġa hemm. Ġifir il-postek mux welcoming. Kont nħossu. Issa daġi li eżempju konna nkunu nħdu sigaret fuq bar, eżempju. U konna nkunem wieħed jitrenjan bil-weights. Xorta waħda ġifieri, xorta għavolja nis oħra, anka nis mux tal-band biex niftehmu. Xorta waħda kont nħoss dak il-feeling li jem xaħat bla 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 biex niftehmu. Ej. Mux daqsek bħal soltu, bħal kiku jgħat waħdi jew magħhom. Imma taf kif. U naħseb kellu xi ħaġa kont manni saħabibti kienet tajt. Jekk kien xieħ dak iż-żmien kienet komuni. Mejja. Forsi kellu l-qrunu. U baqa jġorru samewtu. Kif waqqa kollox għal-ħara? Biex jelallum. Sorry. Mela, U l-mobile għalla. U rejt mux problema. Naqtrawti. Jow t-tidder fuq il-kamera. Mux lider l-istil. Tara għabbu li ba. Mela, taħsbu li fejt imraħ iktar il-mużika. Ara, Malta. Personali. U barra. Personali, sewa, jena naraħħa, jek t-timraħ sew mur barra, tejli la. Wan li naraħħom jena il-bliktar il-benz li għamlu suċċess barra huma benz metal. Jena għal-menu safejna fjena huma benz metal. Palissa, top. Ejja, ġifiri, toqċi semmi da kolliħor benz metal. Sfortunatament għaw Malta, speċi anke għal-nies, naħseb il-mużika tagħna hija wisq tqejla u jekk ma tkunx xaġa relatata mal-Eurovision, ma naħsibx li ħajtu każek ma jħedux bis-serjetà. Kemm jiġi l-Eurovision jiswa flus? Mela. Kemm tista' bil-flus tal-Eurovision jekk tqassamhom il-bands. U da mhux qed jomlhom biex imorru jixtru għallaċ xi karozza ta' biex jimorru barra u jagħmlu u inti tagħmel isem Maltu wara kollox. Imma il-xismu tkun metal ħaġa ma naraħkix. Wara kemm id-darba tlajna qatt ma. Mela. Qatt ma rbaħni, ġifieri. Eżatt, jiena lejja kollu ħela ta' flus u risorsi l-Eurovision għax dejjem morru ħażinu. Jiena lejja għandak il-flus għandhom imorru jaqsmuhom fuq il-mużiċisti, fuq il-mużika, u tihom ċans imorru barra minn Malta, jesperjenza u jkabru l-isem. U tgħin iktar bands. U bħal di ma mhux ħatejda biex tillimita ovvjament bands metal biss, tipo ma tistax tkun daqshekk egoist. Le, mhix hekk. Le, fuq kollha. Ħafna mużika differenti għaw ħafna nies li qed jippruvaw jiċċal u jekk daw kif qed tgħidilden jekk issib mezz kif daw joħorġu forma ta' pakketti ta' support lejn min qed jipprova jibni jisem. Hemm il-fondi issa. Hemm il-fondi, imma li kieku immaġina l-fondi, orrajt, hemm il-fondi whatever. Ma nafx kux qed jinqasmu bilanċjati jien. Tapplika lihom. Qed tifhem, Imma tapplika x'għalihom tieħux. Nista' nimmaġina mhux ħajkun jaf bik jekk ma tapplikax. Imma li kieku eżatt, il-flus tal-Eurovision kieku daw imorru mal-fondi daħajn iktar jekk kienet jgħin 10 bands ħanivvinta. Nafx it-tajn. Jista' jgħin iktaru. Murara l-Eurovision qatt ma minna xejn sew. Solisti wkoll tajbin. Mhux hekk. Hemm fejn timraħ ħafna l-mużika. Bniedem hu għax anki inti jekk tgħix barra minn Malta jiena timut qiegħed il-Ġermanja sewwa. Apparti sa titturja f'pajjiżek stess għax kbir, imbagħad sa taqsam il-border u tibqa' għaddej. U Malta tittaqbad l-ajruplan u għandek balla spejjeż hu. Ġifieri aħna għandna alla mażra ma saqajnaw. Ġifieri ikun hemm xagħti jgħinek. U mit-tickets ma naħsibx li jkun hemm xi wow. U daħan ngħidlek da tkun benżejra. Ġeneralment jew eżempju ħalsulek fejn toqgħod accommodation ġifieri u transport, il-bqija mbagħad flights fidejk. Skont id-deal. Skont id-deal u skont inti li senti jekk hemm kbir xi mbagħad ovvjament inti iktar ma ħajkollok ċertu nejm iktar tista' tiddil jaħjaru. Ma pereżempju jkun hemm dal-fonti tihom l-ewwel spinta. Ejja le, ekku. Għax inti biex tirrikordja u l-affarijiet flus. Flus. Illum sfortunatament kollox flus illum. Jiġifieri
Kif jgħidu, tiftaħ triq fil-baħar. Palma mill-Mosija. U taħsbu li bħala jekk il-bands jibdew morru barra, sawa, taħseb li jibdew jorganizzaw koncerts kbar hawnhekk imbagħad, tipo kif naqbad ngħidlek. Ara. Aw Malta. Diġà għandna death metal u Ejja, le. death fest u hekk. U tinżalhom il-kappella u mid-Dark Malta u hemm ġifieri qed tifhem jagħmlu xogħol tajjeb. Aw Malta drobek li hawn l-attendenza limitata ħafna. Issa li tittaħdem inti li b'xi mod dan, eżempju oħra, il-fondi eżempju jew whatever imur għar-reklam biex jagħmlu pakkett tajjeb b'xi mod jirreklamawh biex anki t-turisti jiġu hawnhekk, igawdu l-Malta mbagħad imorru il-festival li jkun qed jiġi organizzat hawn Malta. Għax inti bil-attendenza Maltija biss mux limitata. Diġa hija mużika nix. Għandek. Żgur li nix. Allora tendenza diġa. Il-pajis diġa m'għandux tgħidli ora tgħidli viċin 500,000. Imma hekk għandna popolazzjoni. Eżatt, il-popolazzjoni żgħira. Antikwata, ħafna minnhom in-nies għadhom antikwati. Eżatt, u nies li jsegwu l-mużika huma inqas u inqas. Jiddependi l-events ukoll għax imbagħad eżempju jekk tħares li letteralment kif kien hemm il-weekend li għadda kien hawn dak l-event tal-arja tal-KK's Priest. Kien hemm viċin is-7 metru żgur. Ħafna minnhom dan nies qatt ma rajthom bajnejja li mbagħad nattendi events lokali tal-metal speċjalment dak is-snin kollha. Tikber iħda. Tikber imma Il-nies għal-dans popolari biska. Tarom f'events meta jiġuk tipo ex maġġuri jekk, mbagħad kif ikollok eżempju żewġ gruppi Maltin qed idoqqu forsi tara 60-70 ruħ jekk tkun ġurnata tajba. Stila sek biss. Faċli. Jien ma kunx nista' niġi għax inkun xogħol. Nagħmel il-ħobs niġi. Fik il-ħobs. Bħalissa li. Mela, grazzi l-aħwa tal-li ġejtu. Grazzi lilek. Grazzi lilek. Forsi nerġgħu nintaqgħu fil-foto. Kolkom xi esperjenza oħra. Niġi ngħidlek. Thank you. Cheers, man. Thank you intom.